qari mill-Evanġelu skont San Ġwan f'dak iż-żmien Filippu sab il-Natanjel u qallu: Sibna l dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti Ġesu ta' Nażaret bin Ġuseppi. Qallu Natanjel: Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret? Ejja wara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra Natanjel risaq lejh qal: Hawn Iżraeli li jistħoq li dan l-isem ma hemm ebda eraq fih. Natanjel staqsih: Rabbi, kif sirt tafni? U Ġesu wieġbu: Rajtek taħt siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Rabbi, qallu Natanjel, inti li bent Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin. Qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: Fis-sewwa ngħidilkom qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u tilgħin fuq bil il-bniedem.